Bonġur nilqakom lura l-programm ieħor Multikulturali. Fejn din is-sena ħankun nitlu naqra iktar fid-dettall fuq il-flora u fawna Maltija. Nixtieq billi l-ewwel nintroduċi l-mistiedna speċjali tagħna, il-Margaret Gatt. Bonġur Margaret kif? Bonġur, tajba, grazzi. Tajjeb mhux ħażin. Qabel ma nibdew bil-mistoqsijiet, ħanaraw feature qasir biex nintroduċu s-suġġett iktar fil-font. Ibqgħu magħna. Il-qtatis tat-triq huma parti mill-karatteristika ħajja tal-komunità tagħna fl-ibliet u l-irħula Maltin. Dawn il-qtates qed iħallu impatt fuq l-ambjent tagħna peress li hemm numru kbir minnhom li jirriproduċu malajr. Il-qtates qed jintefgħu barra u jitħallew jiġru fit-toroq waħedhom. Dan ipoġġihom f'riskju ta' mart u periklu minħabba li jsibu ruhom f'kundizzjonijiet ħżiena. Imħabba l-kundizzjonijiet xejn sbieħ li jgħixu fihom, l-imġiba tagħhom tinbidel. Dawn ifittxu li jikkaċċjaw aktar minn qtates domestiċi u ġeneralment huma aktar aggressivi u protettivi fuq it-territorju tagħhom. In-nies irreġistrati li jitmawhom qed jagħmlu użu mis-sistema tal-BCRS biex il-flus li jaqalaw minn dawn il-vouchers jużawhom biex jixtru l-ikel għal dawn il-qtates li qed jgħixu barra fil-lokalitajiet tagħhom madwar Malta. Għalkemm hawn qtates jiġru fit-toroq, is-santwarji u x-shelters qed jagħmlu mill-aħjar biex jieħdu ħsiebhom u jsibulhom dar. L-għajnuna tan-nies madwar Malta u Għawdex tiswa ħafna biex il-fielders ikollhom il-vouchers għall-ikel tal-qtates li hu bnin u adattat għal-jom ta' kuljum. Huwa importanti li l-qtates ikollhom post komdu u bla periklu biex jieklu ħalli ma jkunux imbeżżajn minn nies u minn x'inhu jiġri madwarhom waqt dan il-ħin vulnerabbli. Il-veterinari madwar il-Gżejjer joffru servizzi ta' programm TNR, Trap, Neuter and Release. Dan huwa mod biex naqqas il-popolazzjoni tal-qtates f'Malta. Huwa importanti ħafna li nkunu konxi ta' x'qed jiġri madwarna u nitalmu nieħdu ħsieb dawn il-qtates tat-triq. Feature pjuttost interessanti ħafna u kif rajna dejjem is-suġġett tal-lum ħajkun fuq qtates ta' triq. Ma biex nibnu iktar fuq dan is-suġġett, nixtieq nibda nsaqsik naqżajra mistoqsijiet. Kif nafu qtates fit-toroq tal-pajjiż qed jiżdiedu bla kontroll. Għalfejn jiġu mwarbin ta' dawn qtates? Ikun hemm ħafna min jadottom u mbagħad dejquhom u jitfgħuhom barra mingħajr ma jkunu injuterizzati għax jekk ikunu msewwija ma jerġgħux jipproduċu. Fimt dik waħda mill-problemi, jiġifieri, għax biex tadotta tagħmel il-homework qabel għandek 14-il sena commitment u mhux kif idejquk jew ħassifer jew ħajkollok baby titfaħħom il-barra. Tajjeb ħafna. U tista' tiddeskribi l-ambjent li tipikalment jgħixu fihom dawn it-tip ta' qtates? Ma tantx huwa ambjent sabiħ għax jew qalb il-karozzi jistennew li ttajjerhom xi karozza, jiena ħdejja jiġu jieklu nibża għax iridu jaqsmu t-triq biex jiġu jieklu ħdejja. Mhux l-ewwel darba li tkun ħattajjerhom xi karozza jew hekk. Jew inkella jkunu ġo xi għalieqi jimirdu meta ma jkunx hemm min joħodhom għand vets u hekk u jħassra jsibu ruhom f'diffikultajiet ħafna. U intu xi feeders oħra of course, issarfu l-vouchers tal-ikel. Kif dawn isiru benefiċċju kemm għalikom u kemm qtates? Ħafna. Għax il-BCRS ħafna affarijiet oħra li jissarfu dawk kollha nsarfuhom vouchers biex imbagħad inġibuhom ikel għall-qtates. U għajnuna minn imkien, jiġifieri għall-aħħar ma jkunux dawn l-affarijiet. Għax Nimmaġina. Trid toħroġ mill-but. Mhux hekk. U kemm hi diffiċli għal xi ħadd li hu reġistrat biex jieħu ħsieb qtates jirċievi l-għajnuna mingħand il-veterinarji għall-kura tagħhom? Xejn. Forsi ssib il xi ħadd qalbu tajba xi vettu jtik id-discounts peress li tmur toħodlu ħafna qtates
strays u jtik prezz inqas, il-bqija titħallas minn butek. Jew inkella hemm skema darba kultant joħroġ għall-gvern li jissewwew il-qtates, imma mal-ewwel ġimgħa il-vouchers ikunu diġà naħadu kollha, ħaduhom kollha. Din skema li tibqa' għaddejja kontinwament biex issolvi l-problema tal-istrays. U diġà tkellmna ftit żgħira, x'jista' jsir biex il-pubbliku jiġi edukat lin-nies li jżommu qtates siguri, b'mod responsabbli, b'mod partikolari biex jiġi evitat li n-nies jabbandunawhom dawn il-qtates fit-triq? L-ewwel ħaġa li tajjeb li jibdew jiġu ċċippjati l-qtates għax ikun hemm iktar responsabilità u dak li jkun biex jitfgħu barra bħal speċi ikun iċċippjat dejjem differenti. Dik waħda. Waħda naħseb pjuttost importanti ħafna. U meta nitlu mbagħad min-naħa tal-gvern u l-awtoritajiet lokali biex jindirizzaw il-kwistjoni, x'jistgħu jagħmlu għall-popolazzjoni żejda ta' qtates li għandna? Barra l-iskema ta' neutering irridu jinfetħu santwari jew shelters oħra għax l-ammont huwa kbir, hemm 36,000 stray cats li jekk ma jsirx hekk il-santwari kollha mimlijin, jiġifieri m'hemmx fejn tpoġġihom, l-qtates ħajibqgħu barra, issewwi u titfal barra trid għax ma jkunx fejn jżommu. U kif għadna l-ewwel ukoll jekk ma sewwihomx iktar iktar jimmultiplikaw u jiżdiedu rata qawwija. U tista' tkellimna naqqa' żgħira fuq il-kennels partikolarment x'jagħmlu dawn l-ispazji kif huma siguri u bħala benefiċċju tal-kennels? Bħala shelters u hekk jiġifieri? Bħala shelters? Daw ikunu iktar qegħdin sikuri għax ikunu taħt għajnejhom ġewwa jkunu ma jifilħux joħduhom għand vet, jekk ikun hemm qattusa mhix imsewwija isewwuha, Allu ikel ħajsibu dejjem, jiġifieri xi naqra fsit ħajsibuh ukoll, jiġifieri dejjem aħjar u jkunu qegħdin ġo shelters u santwari. U di jkollhom post fejn jistgħu ikollhom post fejn ikunu sejfu mix-xita mill-elementi kollha. Eżatt, eżatt. U wieħed mill-perikli li ħafna miqtates tat-triq huwa li n-nies qed jivvalenawhom u bil-valenu tal-ġrieden u qtates qed jittieħdu minn dal-valenu dejjem. Hemm xi riski oħrajn li jgħaddu minnhom iqtates tat-triq? Barra il-valeni u hekk hemm il-karozzi li jkunu morda u ħadd ma jkun jaf bihom. Dak l-affarijiet jiġifieri. U ħafna minnhom ikunu minn nies ġenerali fit-triq li jkunu għaddejjin dejjem. U kemm hemm nies irreġistrati bejn wieħed u ieħor biex jitimgħu iqtates u x'tip ta' ikel ikun tajjeb għalihom dawn iqtates? Eżatt ma nafx kemm imma hemm ħafna nies sostanzjali ġifieri li hemm nies irreġistrati. Jiena ngħid għalija intihom ikel kif nagħti l-iqtates tiegħi tad-dar. Però jiena bħalissa m'għandix ħafna, ġieli kont nitma' 60 u kont nixtrilhom bottijiet naqra ikel irħas. Imma mbanda ma tihomx tort għax jekk ikun hemm ammont kbir, ikun hemm min għandu fuq il-100, ma jistax jonfoq kif jitma' lil tad-dar. Però xorta hawn ikel tajjeb ukoll mhux daqs li tagħti tad-dar ma ssib. U x'qegħdin jagħmlu x-shelters u s-santwarji biex jgħinu qtates diġà tkellimna ftit żgħir forsi tista' tispandi ftit iktar fuq. Biex jgħinuhom iqtates ix-shelters. Ix-shelters biex jgħinu l-qtates. Eżatt, kif għadlek l-ewwel, jekk ikunu morda jistgħu jindividwawhom u jieħduhom għand il-vet, isewwuhom dik importanti, ituhom l-injections biex ma jimirdux, u ikel u xorb, u li jkunu sejf ġewwa mill-elementi kollha. U jekk xi ħadd ikun interessat li jgħin iqtates fit-triq fil-komunità tagħhom, liema passi prattiċi jistgħu jieħdu biex jikkontribwixxu għas-saħħa tagħhom mod responsabbli? L-ewwel ma jridu jagħmlu jittreppjawhom u jsewwuhom għax dik importanti ħafna. Jaraw li jkunu f'post safe meta jkunu qegħdin jieklu għax huma jitgerxu kif jaraw il xi ħadd jitgerxu jew jaqtulek taħt xi karozza jew jaqsmu t-triq. Jiġifieri l-importanti li fejn jitimgħuhom ikun naqra post safe. Mhux hekk nasumi jitgerxu ħafna wkoll għax dawn m'għandhomx dik il-fiduċja. Feral zone daw, jibżgħu minnek jiġifieri.
U naħseb għandna bżonn iktar attenzjoni li dawn ta' testa triq, Iva, speċjalment. ħafna. Għax hawn min ikeċċihom imorru l wara bibu. Eżatt, mhux hekk. U iktar Mhux kulħadd iħobbhom. meta tibda tagħtihom l-ikel u tibda toqgħod naqa' magħhom. U mbagħad jibdew jidrawk u jiġu eżatti fil-ħin. Eżatti joqogħdu miegħek. Jekk titmaħħom fis-sitta tarhom jistennew. Jew jekk tmur bil-karozza, kif jaraw il-karozza joħorġu f'nofs tat-triq, Alla ħares ma tkunx attenta xub jarfu għal-karozza. U jħobbu ħafna, għandhom ħafna Iva, f'qalbhom. iva. Għax dejjem jaraw xi ħadd ikun Qed jħossibhom. bħala. Ġieli, tant ikunu imxenqin mill-imħabba illi jkollhom l-ikel ikunu bil-ġuħ, jiġu ħdejja biex noqgħod inżiel bihom u mbagħad imorru jiklu. U kif għadna wkoll is-saħħa tagħhom naħseb hija vera importanti. Importantissima. Tiġi again kif għadna l-ewwel ukoll in-nies fil-pubbliku ħafna minnhom ma jagħtux każ. Spiċċajna u vera hemm naħseb limitu ta' nies li fil-verità qed jagħmlu pass il qudiem fejn jgħidu dawn ukoll animali ħaqhom li nieħdu ħsiebhom. Għax il-general public kif jgħidu ma jinteressahomx ħafna. Dik Anzi, żdiedet naqra l-awareness. bil-mod il-mod. Bil-mod il-mod. Imma kieku b'xi modi iktar tajt li nistgħu nespandu l-outreach għal-jom dawn iqtati. L-importanti li jinfetħu santwarji. Għax jekk daqta tista' jqogħdu jiġru barra u ma jkunux imsewwin, ħajibqgħu jiżdiedu. Issa jekk inti issewwihom u titfaħħom ġo santwarji jkun hemm xi ħadd min jieħu ħsiebhom, dejjem ma tonqos il-popolazzjoni minn ġo triq u jkunu iktar safe. Ovvja, u naħseb minn naħa tas-santwarji mbagħad għandna bżonn iktar Ikun hemm min jieħu ħsieb. postijiet fejn nistgħu niftħu. U żgur. U fl-aħħar mill-aħħar da kollu għas-saħħa tal-annimali stess. Biex forsi bil-mod il-mod nibdew naraw nuqqas tagħhom fit-triq u iktar. Għax is-santwarji kollha full-app. Mhux hekk. M'hemmx ftitaw santwarji u shelter. Jien għandi ħabibba tiegħi għandha 300. Nimmaġina. Kieku ħsibhom nalla kienu l-BCRS u affarijiet oħra. Għax impossibbli u s-siplajnuna minn jgħinna. Imma hopefully issa bil-mod il-mod nibdew naraw in-nuqqas tagħhom fit-triq. Margaret, nixtieq nirringrazzjak ħafna tal-li kont magħna llum u tal-li ġejt tirrispondilna mistoqsijiet ukoll. Vera suġġett importanti u naħseb għandna bżonn iktar awareness kif jgħidu bil-Malti għalih. Nixtieq nirringrazzja l-udjenza wkoll, nirringrazzja l kulħadd li għena. Kif nafu dan is-suġġett dejjem ħajbqa' relevanti ta' dejjem ħajkunu importanti għalina, naħseb jagħmlu parti mill-pajjiż kbir għalina wkoll. U s-saħħa tagħhom għandna bżonn nieħdu ħsiebha aktar u iktar. Forsi b'modi iktar pubbliċi fejn nistgħu nitlu naqra iktar fl-awtoritajiet ukoll u nġibu iktar awareness għax bħalissa naħseb qegħdin żgħira blura. So nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, nixtieq nirringrazzja lilkom l-udjenza wkoll, it-telespettaturi u narawkom il-ġimgħa dieħla għal programm ieħor Malti Kulturali. Grazzi ħafna.